President li ma jaqbilx ma liġi, il-Kostituzzjoni tridu. Ma jiffirmaħiex dik il-liġi, mhux jirreżenja, jekk il-gvern jidirlu li għandu jneħħih. Għambat jessir mozzja, jew xaħat jidirlu li għandu jneħħih, jessir mozzja. Imma anka di, ġifieri żelqa doppja. Saħa dan l-avukat Franco De Bono meta tnejn fil-għaxija kienet ikun intervistat tul il-programm Net Live dwar id-dikjerazzjonijiet li għamel il-President George Vella biex jiġġustifika id-daqqa tal-pinna tiegħu fuq il-liġi tal-kannabis. Il-firma tiegħu hemmhekk ukoll bħala parti integrali minn dak il-proċess leġislattiv demokratiku, ġifieri anka jitlaqlem, x'jiġifieri jitlaqlem? President li ma jemminx f'xi ħaġa u xorta jiffirma, jien nemmen li anka dik raġuni għaliex mhux postu hemm, għax President għandu jkollu sinsla, għandu jkollu fibra morali, għandu jkollu karattru b'mod da jinkarna il-għaqda nazzjonali. Tajjeb, għandu jkollu karattru b'mod li jekk ma jaqbilx xi ħaġa, ma jirreżenja x'jiġifieri jirreżenja. Anzi, jgħid jien ma naqbilx mhux kan iffirma, ovvjament mhux b'mod kapriċċjuż, imma laqqas jista' jkun selettiv u jiddeċidi fejn President jista' joġġezzjona u jista' le. L-avukat De Bono kompla juri it-ħassib tiegħu fuq id-dikjarazzjonijiet tal-President li ħolqu kontroversja bla bżonn meta huwa simbolu tal-għaqda nazzjonali. Id-dikjarazzjoni tal-President huma inkwetanti, jiena fil-fatt ktibt, jinkwetawni għaliex għax il-President tar-Repubblika bid-dikjarazzjonijiet li għamel li flum li fema tiegħi għandhom ikunu rtirati, tajjeb, għamel dikjarazzjonijiet illi mhumiex fl-ispirtu tal-Kostituzzjoni. Għaliex, meta qed tgħid inti li jekk President ma jiffirmax liġi jkun dittatur, mhu vera xejn. President li ma jiffirmax liġi fuq kwistjoni ta' kuxjenza jew ta' valuri jew għal xi raġunijiet impellenti oħra, għax inkella George Vella qisu qed jgħid. Il-kuxjenza tiegħi għal metru tal-kuxjenzi tan-nies l-oħra kollha. Li mhux hekk, inti forsi taħarqek qalbek fuq oġġett. U tgħid isma' jien għandi kriżi ta' kuxjenza, u fuq di, jiena minix ta' nifirma. Franco De Bono qal li r-reżenja mhijiex l-unika triq li għandu l-President meta ma jaqbilx ma' xi ħaġa. President li jidhirlu li m'għandux jiffirma, ma jiffirmax. Għalhekk qiegħed hemm, għalhekk qiegħed parti mill-proċess leġislattiv biex anka fejn jistgħu jinqalgħu ċirkustanzi fejn jidhirlu li m'għandux jiffirma, ma jiffirmax, mhux jirreżenja, jekk imbagħad għandu jitneħħi jew issir mozzjoni, ta' imbagħad hemm ir-rimedju anka politiku. Huwa fakkar kif il-President Emeritu George Abela kellu problemi kbar ta' kuxjenza bil-liġi tal-Unjoni Ċivili li kienu se jwasluh biex ma jiffirmajiex u l-gvern ta' dak iż-żmien kien ħalla liġi għal meta inbidel il-President u mbagħad mexxija. X'kellu jagħmel? Jew jaqbad u jiffirma u ma jgħid xejn. Għax inti l-firma tajt kollox, m'għandekx iżid magħha, jekk inti tħoss għandek tiffirma, taqbad iċċappas il-firma ddum sekonda, jew ma nafx kemm itwila l-firma tiegħu, ma naħsibx li ddum ħafna, m'għandekx iżid. Jew inkella jekk inti m'intix se tiffirma, tajt ir-raġunijiet għaliex m'intix se tiffirma. De Bono qal li kien ikun aktar aqli li kieku partijiet differenti tal-liġi kienu jiddaħlu fi żminijiet differenti biex l-ewwel ikun imħejji l-qafas. Intant, wara każijiet ta' evazzjoni ta' taxxa li laħqu 300,000 euro bħal ta' deputat laburista Ian Castaldi Paris, Franco De Bono tkellem ukoll dwar kif il-każijiet ta' ħasil ta' flus qed jiġu investigati. Ma ċekku nimxu mod, u ma Peppi nimxu mod ieħor, għax jekk ħanoħol u riga, ir-riga mhux laskuwa, ir-riga tkun riga ma' kulħadd. Ġifieri inti qed tgħid il-liġi għall-allatu liġi għall-annimali? Liġi, għasikuzzjoni tal-liġi, l-amministrazzjoni tal-liġi, kif qed tiġi amministrata l-liġi. Bil-konvenjenza, tal-convenience. Tajjeb, għandi situazzjoni fej li l-ek ridu jkissruk, allora ġibuk money laundering waqqas nafxiex. Għajena, essa, bir-rispet kollu. Jienek ma ninvestigax fuq money laundering kas, qed ngħidu ta' 300,000. Għalla l-ma ninvestiga fuq money laundering fej tidħol taxxa. Jiena kollok negozjant, businessman, kulħadd tewerwer. Għax issa daħħalna biża. Daħħalna biża. U kulħadd jiena ċemplu li ħafna nies illum. Tajjeb, illi għajdu l-ek isma, għada kif dajek u liħorek.